Erba awturi Maltin, Charles Asa, Joseph De Bono, Rita Saliba u Trevor Zara rebħu l-premju Nazzareno Vassallo għal din is-sena bħala rikonoxximent tal-ġest straordinarju li wettqu mal-anzjani fi żmien il-pandemija. Dawn l-erba' awturi ġew nominati għal mod kif bis-saħħa tal-letteratura Maltija u permezz ta' sessjonijiet ta' qari virtwali sfidaw l-ostakli li ġabet il-pandemija u żammew kumpanija lil bosta anzjani fid-djar residenzjali li għal xhur sħaħ ma setgħux joħorġu minnhom jew saħansitra jiltaqgħu mal-qraba tagħhom. Il-qari ta' dawn l-awturi serva ta' wensa l-anzjani filwaqt li tom l-opportunità li jikkommentaw jiddiskutu mal-istess awturi. Kollox għal dan il-premju kien hemm 13 nomina bil-kumitat ta' importanza partikolari għal dawk il-persuni u għaqdiet li jagħmlu xogħol volontarju. Il-President ta' Malta George Vella qal li ra diversi anzjani li batew fl-iżolament u għalhekk illi li jara l-tbissima fuq wiċċhom hi xi ħaġa ta' sodisfazzjon. Il-chairperson tal-Kumitat, l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi fakkar li l-għan ta' dan il-premju li barra li jirrikonixxi diversi persuni iwassal ukoll messaġġ li anzjani għandhom igawdu minn livell għoli ta' wens u jgħixu b'dinjità. Min-naħa tiegħu, id-direttur ta' Vassallo Group, Nazzareno Vassallo, semma kif il-pandemija ġabet batija, mart u problemi ta' saħħa mentali li ma' fatturi ġew imtaffa minn diversi persuni li jagħmlu dak kollu li setgħu biex ikunu ta' wens għall-anzjani.